Il-Bord tal-Medsek nieda set ta' miżuri separati biex studenti li se jagħmlu l-eżamijiet tas-sek xorta jkunu kwalifikati kif xieraq, anki jekk għamlu uħud mill-aktar eżamijiet kruċjali fi żmien pandemija. Din is-sena dawn l-eżamijiet se jsiru f'Ġunju u se jsegwu miżuri li kienu ġew deċiżi qabel ma bdiet is-sena skolastika, kif spjega id-direttur tal-Medsek Dario Perotta. Fost l-oħrajn is-sillabu tal-matematika wieħed mis-suġġetti ewlenin naqas għal dawk li se jagħmlu l-eżami tas-sek fl-2022. L-istudenti se jkollhom ukoll anqas poeżiji x'jistudjaw mis-sillabu tal-Malti u jistgħu jippreżentaw 5 esperimenti li jagħmlu tul is-snin fil-fiżika minflok 15. Id-direttur tal-Bord tal-Medsek spjega illi studenti illi se jagħmlu l-eżamijiet tal-Medsek sentejn oħra se jintalbu jippreżentaw 10 rapporti jew esperimenti minflok 15 biex jiksbu kwalifika fil-fiżika. L-assessjar fuq is-suġġetti ewlenin l-oħra se jibqa' simili għal dak tal-2022. Allura il-Bord tal-Medsek fem li s-sillabu għandu jitbiddel, però min-naħa l-oħra ridna nżommu l-integrità tal-kwalifika. Fis-sens li kif attinti l-istudenti li se joħorġu daċ-ċertifikat wara li ikunu għamlu l-eżamijiet, da jrid jinżamm il-valuta tiegħu. Direttur tal-Bord tal-Medsek żied jispjega li l-ebda kwalifika m'għandha tkun meqjusa anqas minn oħra. Ġifieri li student li dis-sena jew sena oħra se joħorġu biċ-ċertifikat tal-Medsek ma jrid ikollu xejn inqas jew xejn differenti mill-ċertifikati li ħriġna qabel jew inkella li se noħorġu fil-futur. Perotta temm jispjegalna illi tul dan il-proċess il-Bord tal-Medsek ikkonsulta mal-liema u professjonisti fl-oqsma kollha illi jiġu malma fl-iskejjel. Dik kienet xi ħaġa importanti, ġifieri waqt li minnaħa rajna kif qegħdin jimxu l-iskejjel u rreflettejna da fis-sillabi tagħna, rajna wkoll li it-tnaqqis ikun biżżejjed biex nimmitigaw għal dawn l-issues fl-iskola imma ma naqsu xejn mill-kwalifika.